Il-lejl it-tajjeb bibtej Milanisti u anka mhumiex, u llum ovvjament terġajna lura bit-bissi max meta t-tieni darba l-labna man Napli faxartijem u t-tieni darba li waslet rebħa importanti u rebħa illi żgur titfanna d-bissima. Veru li hawn ħafna supporters, nistajt jiena inkluż illi xtaqqu t-tieni gola kemm ħabba li konna fl-aħħar ħinijiet tal-partita bi plejer aktar, però t-tieni gol ma wasax. Issa fid-dispjaċina iva xi ma tistax tgħid se jiġri nhar it-tlieta ġol Maradona, però dak li. Jiena ħadd pjaċir nara l-Milan jilagħbu, speċjalment mill-25 minuta l-hemm, għax l 25 minuta ma konċ kontent ġej fil-fatt kont hekk qed narallu ġejja għax ma minna ġej. Bad kien dik l-azzjoni tal-jaw isa hemmhekk. Uj, di Champions League ta' u minna minn Milan. Għaxġena bdejna nilgħab. Il-riżultat naħseb li huwa ġust. Kieku maħna tnejn b'xejn ma kienx ikun ġust fuq in-Napoli għax in-Napoli il-logħba tagħhom għamluha. U kellhom l-azzjonijiet tagħhom ukoll, però naħseb li fil-verità aħna kien ħaqna mill-pweżijiet. Kelli titkellem għax il-Malmira le, però x-xott on target tan-Napoli taqta' dak ta' Di Lorenzo lejn l-aħħar li ġablu sejf enormi Maignan li nibqa' ngħid li huwa wieħed mill-aqwa goalers tad-dinja biex ma ngħidx l-aqwa goaler preżenti tad-dinja bħalissa. Imma jiena ħanajt wieħed mill-aqwa goalers sewwa. Ġab sejf tal-blier li Di Lorenzo spiċċa mbuttaħu naħseb badu jixxejjer flok ngħidha bil-Mantipur għax ovvjament ħarqu. Però ma taqta dak ma kienx hemm xi azzjonijiet oħra għan Napoli. Il-Milan barra il-gowl ta' Bennacer kellna l-lasta ta' Kier, kellna xotta tonali li ħabat ma' Di Lorenzo Melania stess minix ċert. Illi klirja l-ballun, dak kien ċans tajjeb u f'tieni taqsima wkoll kellna xi opportunitajiet bħax xotta li hawn eżempju, mbagħad sfortunatament wara tkeċċija il-Milan ishom riedu kulħadd jiskurja, allura kulħadd beda jmur xott flok jiċċekkja ftit fejn qegħdin sħabu. Dik hija xi ħaġa kerax stajna niskurjaw it-tieni gowl u nagħlquha, onest mhux nagħlquha, imma kien ikollna vantaġġ iktar sod. Kif qed ir-riżultat ma kienx ikun ġust, imma qed nitkellem bħala supporter jien. Ovvjament it-tnejn b'xejn kien ikun aħjar, imma mhux tagħmel ma wasalx. Mill-bqija partita fejn rajna jiena lija l-aqwa tliet players tal-Milan li kienu f'din logħba kienu Teo, Tonali u Calabria. U għedtom eżatt mit-tielet għall-ewwel, ġifieri tielet post jien nitfa' lil Teo, it-tieni biftit iktar nitfa' Tonali u l-ewwel biftit iktar nitfa' Calabria. Għax Calabria li kollu klient bħal Kvaratskhelia fuq li nafu. Kvaratskhelia kif ma tistax tafdaħ għax gowl jew assist jagħmlulek hekk u dan ma ddirux tista' tgħid darba. L-istess kien ġara fil-Maradona u reġa' konfermallhom li Calabria huwa klient diffiċilissimu għal Kvaratskhelia li kellu partita tajba, onestament ma nafx għalfejn għalaw Spalletti, però ngħidlu grazzi. Dak huma l-aqwa tliet players tal-Milan li jgħin. Min-naħa tan-Napoli naħseb ukoll ninżemmi plejer li oġobni ħafna, Lobotka kien tajjeb ħafna. Oġobni wkoll naħseb li l-aqwa kien Di Lorenzo. Għax barra li huwa difensur tajjeb huwa l-captain, bażikament kien l-uniku plejer b'ċansijiet li jiskurja. Faġġablu sejf tajjeb minn għandek tkellimna l-ewwel u naħseb jiena li hija l-aqwa plejer għan-Napoli huwa Di Lorenzo, però kieku kelli nażel l-aqwa plejer tal-partita jiena xorta nażel il-Calabria. Ġifieri qegħdin nitkellmu iż-żewġ right backs, għax issa qed niġu f'moħħi, iż-żewġ right backs qed ngħidhom huma Taljani xi ħaġa. Imma Mancini mingħajr ma naqla polemika Di Lorenzo jitellaw il-Calabria ma jitellawx. Ma jimpurtax ta' xaraħna bħala minna nistina jiddu grazzi. Imma bħala l-plejer naf li jixtieq, imma man-nazzjonal miskin naħseb illi ħaqqu illi jkun majjat Davide Calabria man-nazzjonal Taljan. Imma insomma, mhux naqla polemika fuq hekk semmejta biss. Ma nafx hekk hemm xi iktar titkellem, nistgħu ngħidu fuq il-gowl, gowl li ħadem mod fantastiku ta' Brahim Diaz illi bej żewġ plejers nexxielu jgħaddi iżu sifja u ma fih xejn. Allura faċilment għadda minn bej Lobotka minn Serz Ban Mario Rui minn ixċert fuq Lobotka żgur
Għabbizom isu xejn mhux xejn minn hemmhekk il-Milan kienu telajn Brahim Diaz minn hawn min-nofs. Hawnhekk mal-linja għandek lil Leaw ġiruaw u minn hawn ġej bil-mod Ben-Naser. Allura, Brahim Diaz kif kien dieħel fil-kaxxa labu lil Leaw. Tajulu ħażin, Leaw inkredibilment bil-ballun ġej ħażin, jortu eżatt bil-lemin, bl-instep bil-lemin u jitfgħu minn naħa l-oħra ta' kaxxa, minn hawnhekk Ben-Naser bl-instep biex xelluk jixxutja, ġiri ovvjament ngħid l-instep ovvjament innaħa tal-placing biex tipplacja l-ballun. Mhux bil-biċċa ta' barra li tixxutja bid-dawra biex tipplacja l-ballun ovvjament anke bis-saħħa. Leaw taħ il-pass jekk biex ovvjament tipplacjah il-pass. U Ben-Naser ixxutja b'dak il-mod ovvjament biktar saħħa u għalek il-goalkeeper. Gow sabeħ ħafna u wara kien iktar ċansijiet. Wara kien iktar ċansijiet kif diġà kont qed nitkellem fil-bidu nagħlqu l-partita, però sfortunatament ma għastux. Biss jiena kontent ħafna bil-riżultat. Jiena ħanala għaw l-interventi għaj importanti li qabel nhar it-tlieta, ħaġa ħara nsejt ngħid, in-Napoli nhar it-tlieta se jkunu żgur mingħajr żewġ plejers, qed nitkellem għal Zambon Gissa li tkeċċa. Banalment, onestament, għax jekk inti għandek Safra toqgħod attent kif tidħol u Teo Hernandez moħħu iwassal żewwa jaf li bil-ġiri antiċipaħ u spiċċa ħadlu sidru u tkeċċa. 2 minuti wara l-qala Safra da. Ġifieri ma tafax moħħu hemm. U għandhom ukoll il-kim illi wkoll qala Safra. Żball tiegħu kellu jaqla Safra fil-fawlu referi Frankajlu għam jipprotesta. Mbagħad ovvjament ir-referi ammonih. Għala qalu żieni. Però mbagħad in-Napli dispjaċini li biss ħansemmet tal-aħħar, in-Napli dispjaċini malli saret it-tkeċċija ta' Zambon Gissa qashom irribella. U bdemlu faws bl-addoċ. ċerti faws kienu literalment biex iweġġew il-plejers tagħna għalfejn. Ma tagħmilhomx l-affarijiet, bir-rispett kollu lejhom ġifieri, għandek ħbieb tiegħi jżommu man-Napoli u m'iniex qed noffendihom laqqas xejn, però nifhem il-frustrazzjoni, però kinti plejer professjonali, supporter nifhem li taqbiżlu ċinga u jgħid ħafna diskors għas-supporter, però kinti plejer professjonali titħallas il-miljuni toqgħod attent x'tagħmel u xejn. Il-lejl it-tajjeb bibtijaj, nerġa' ngħidilkom għal segwi dan il-video bil-lejl jiena li għal-lejl it-tajjeb għax nofs il-lejl 20 qed ninduna bħalissa fil-5 u nofs irid inqum. Qedtilkom hekk biex tkunu tafu biss. Il-lejl it-tajjeb niltaqgħu nhar is-Sibt jew il-ħadd meta ħireġ, imma somma jiena s-Sibt ħanagħmlu Bologna Milan importantissima qaraba post u mbagħad nerġgħu naħsbu għal nhar it-tlieta kontra n-Napoli. Min issa nitkellem fuq semifinali. Bad naraw nhar it-tlieta, però l-ewwel il-logħba mal-Bologna. Il-lejl tajjeb u dejjem forza Milan. Ciao ciao ħbieb.